ġejna bi proposti għalikom l-awċin, għaż-żgħażagħ, għall-ħaddiema, għall-hotels, għall-restaurants, ġejna bil-proposti għal min irid jiftaħ negozju, għall-istudenti, għall-iskejjel, għal dak kollox li Għawdex għandu bżonn biex jibqa' miexi l qudiem. Din hija d-dikjerazzjoni li jagħmel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt laqgħa li saret it-tlieta filgħaxija fl-Arp Għawdex fejn il-Partit Nazzjonalista kompla jispjega x'inhuma l-proposti li hemm fil-programm elettorali favur Għawdex u l-Awċin, b'enfasi fuq l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ. Irid nara iktar żgħażagħ Awċin, iktar żgħażagħ Maltin jistudjaw. Illejla imdawwar biż-żgħażagħ illejla. Għandi għaw numru ta' żgħażagħ ma' ġenbi illejla. Ejja ħanarhom jilħqu, ejja ħanarhom isiru il-professjonisti ta' pajjiżna li jidħlu għal xi vokazzjoni mal-MCAS. Isiru x'inhu beauticians, care workers li tridu. Ara l-Partit Nazzjonalista jiftħilkom il-bib beraħ u lilkom l-Awċin intukom iżjed flus biex tiġu Malta u tistudjaw. Inħalsukom biex tistudjaw lilkom l-Awċin, palma nħalsu lill-istudenti Maltin. Hawnhekk il-Prim Ministru semma il-proposta ta' tablets li rrefera għal-jom bħala għodda importanti mimlijin materjal edukattiv għall-istudenti u l-allima li bihom ikunu qed naqsu wkoll ħafna mill-pis tal-kodba minn fuq darhom. Waqt din il-laqgħa taħt it-tinda bit-tema Futur fis-sod tkellmet Marja Portelli illi fissret l-opportunitajiet kbar illi kisbet hija stess bħala żagħżugħa Awċija fl-aħħar snin. Anton Żammit minnaħa tiegħu iffoka fuq is-settur tas-saħħa u l-investiment kbir li sar fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Tkellmet ukoll Sandra Mifsud li hija Maltija li għażlet li toqgħod f'Għawdex u li faħret is-sistema edukattiva f'Għawdex. Minnaħa l-oħra, David Mizzi refera għal proposta tal-Partit Nazzjonalista li jsir link permanenti bejn Malta u Għawdex li ma' proposta qed tintlaqa tajjeb ħafna. Din tal-Arp kienet ir-raba' laqgħa taħt it-tinda f'din il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista, laqgħa li fiha spikkat ukoll il-preżenza taż-żgħażagħ Awċin li laqgħu b'entużjażmu lill-Prim Ministru.